Anselm Elkom, jena Mario Portelli u ftit tal-ħinilu, ftit qabel is-sija, jekk għandel arloġġ jaħdem tajjeb, għamilt l-aħħar post tiegħi fuq Facebook. Min kien qed isegwini dan l-aħħar jena sirtu b'xi mod għandkom idea ta' min jien. Jena noqgħod il-qrendi u twelit ġo familja Laburista. Kont membru tal-Partit Laburista u għal ftit snin minħabba raġunijiet validi għalija ma kontx qed inħallas it-tessera. Illum għadni kif ġej mill-kwartieri tal-Partit Laburista u għadni kif isseħibt mill-ġdid fil-Partit Laburista. U għal-Partit tiegħi għaliex jiena Laburist u iċċarajt is-sitwazzjoni ma' l-membri li kien hemm hemmhekk aċċettaw is-sħubija tiegħi li hija valida minn Jannar illi għadda. Lili dal-aħħar rajtuni nagħmel xi videos politiċi kont nindirizzakom bħala tfal ballun, wieħed faqqaħu lill-kelb dolodu u dan nipprova nibżalih. Huwa tajjeb illi fil-politika kull politiku iġor ir-responsabilta' politika iżda wkoll ċivili u legali tiegħu. Jiena nġorra dejjem ġarrejta u tajjeb illi wieħed iġorra kuljum. Milux jiena għamilt video post fuq Facebook fejn wara li għamiltu ittieħed fl-Isptar Monte Karmeli. Qattajt hemmhekk 10-12 ġurnata u illum qiegħed hawnhekk fil-razzett tiegħi tal-familja tiegħi fejn qiegħed fil-kumdità ngħaddilkom dan il-messaġġ. Tajjeb illi wieħed ikun jaf li dan il-messaġġ huwa indirizzat lill-poplu iżda fuq kollox lill-gazzetti kollha ta' Malta ħalli jekk hemm ġurnalisti jirrappurtawh qiegħed ngħidu bir-responsabilità. Il-karta tal-identità tiegħi hija 5-3-3-8-7-8 M u Mario Portelli tafuni u noqgħod il-qrendi. Min għandu xi problema jista' jċempilli. Il-linja tiegħi miftuħa l kulħadd bħal ma hu l-Facebook profile tiegħi. Qiegħed ngħid illi dan l-aħħar ġranet pruvajt nagħmel kuntatt mal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Prim Ministru għal raġuni jew oħra jafhom u ddeċieda li lili ma jkellimnix. biex ma ntawwalx għaliex ma nixtieqx ngħid ħafna għaliex ma rridx nagħmlu ħsara bħal ma tkellem dolodu ma' membru tal-Partit Laburista li ħireġ għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, kombinazzjoni huwa eks ġurnalista tal-gazzetti tal-Partit Laburista u spjegajtlu s-sitwazzjoni u għalli poġġejna fuq sufant fil-kwartieri tal-partit fejn staqsini għalfejn jekk qiegħed ngħid kontra Joseph Muscat ġejt nissieħeb fil-Partit Laburista. Jiena spjegajtlu illi l-Partit Laburista huwa tal-Laburisti, huwa tal-Maltin, huwa ta' kull min irid jidħol membru ta' kull min jemmen fil-Partit Laburista, jiena nemmen fil-Partit Laburista. U spjegajtlu li l-partit mhux ta' Joseph Muscat iżda ta' kulmin iħoss li huwa soċjalist. Jiena soċjalist. Qiegħed ngħid bir-responsabilta' kollha illi jiena għandi prova ċara illi Joseph Muscat gideb bil-ġurament meta kien qiegħed jixed fl-inkjesta Igrant. Tajjeb illi naqaf hawnhekk jekk hemm xi pulizija jixtiequ jkellmuni jiena niġi bil-kumdità kollha. Jekk tridu ejjew għalija, jekk tridu niġi jien, però importanti li jiġi Joseph Muscat fil-kapaċità tiegħu bħala ċittadin Malti. Għaliex jiena qiegħed f'dik il-kapaċità bħalissa. Huwa importanti li ikun hemm konfront bejnietna bejni u bejnu personali u wieħed jara minn hemmhekk. Importanti illi taraw dak li qed ngħid u wieħed jevalwa u naraw kif tiżvolġi l-istorja pubblika Maltija. Nirringrazzjakom, jiena nħobb il-Malta, ma nibżax u nibqa' miexi il quddim. Jekk il-Prim Ministru jħossu office, il-Prim Ministru għandu jirreaġixxi, il-Prim Ministru għandu jkellimni, il-Prim Ministru għandu jara x'inhi l-aħjar opzjoni tiegħu. Għaliex jiena naf dak li qiegħed nagħmel. Nirringrazzjakom u nsellmilkom.